Il-Knisja tagħmel żewġ festi kbar lill-Ewkaristija. Tfakkar l-istituzzjoni tal-Ewkaristija nhar ħamis ix-xirka filgħaxija u l-festa kbira ta' Corpus Domini, il-ġisem u d-demm tal-mulej li sejrin niċċelebraw f'dan il-ħadd li ġej. Żewġ festi kbar li jfakruna f'dan it-teżor tal-għaġeb li Ġesu ħalla lill-Knisja tiegħu lilna biex jagħtina il-ħajja. Insellmilkom u nistedinkom għal 239 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-verità fit-tieni qari tal-liturġija tal-kelma tal-festa ta' Corpus ta' din is-sena, il-Knisja tagħtina ir-rakkont tal-istituzzjoni tal-Ewkaristija mhux mill-Vanġeli imma mill-ewwel littra ta' San Pawl il-Korintin għaliex fil-fatt San Pawl kien l-ewwel kittieb tal-Ġdid Testament li jgħaddilna ir-rakkont ta' twaqqif tal-Ewkaristija. Interessanti ħafna illi għal darbtejn Ġesu fil-kelmiet tal-barka fuq il-ħobs u fuq l-inbit jirrepeti għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mhuwiex biss il-kmand biex aħna niċċelebraw il-qsim tal-ħobs f'isem Ġesu bħal għamlet il-Knisja matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum, imma hija kelma għamlu dan tifkira tiegħi li tfakkarna li kull darba li nieħdu sem fil-Qudiesa fl-Ewkaristija aħna tnerġgħu ngħixu taħt il-velu tas-sagrament, taħt il-velu tal-fidi, l-għotja sħiħa ta' Ġesu f'imħabba tremenda għalina fuq il-Kalvarju. Għotja li Ġesu ried illi sseħħ kull darba li jingħati il-kliem tal-barka fuq il-ħobs u fuq l-inbit. Danu ġismi, danu demmi, għamlu dan tifkira tiegħi. Mhux tab xejn li San Pawl jgħid illi kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija aħna nkunu qed inxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-festa ta' Corpus tfakkarna mhux biss f'dan, imma tfakkarna li l-Knisja temmen u hekk li Ġesu jibqa' preżenti fl-ispeċi tal-ħobs u tal-inbit. Mhux tab xejn li f'kull Knisja tagħna għandna it-tabernaklu f'post ċentrali tal-knejjes tagħna fejn inżommu il-preżenza Ewkaristika ta' Ġesu. Preżenza li naduraw minn żmien għal ieħor. Preżenza li tqaddes mhux biss il-binjiet tal-knejjes tagħna, imma preżenza li tqaddes lilna u tfakkarna li Ġesu anki fl-Ewkaristija iwetta il-weda li jibqa' magħna għal dejjem. Ejjew nilqgħu dan it-teżor tal-għaġeb li ħallinna l-mulej fil-preżenza Ewkaristika tiegħu u niftakru li kull darba li nieħdu sehem fl-Ewkaristija nitilgħu fuq il-Kalvarju biex nirċievu l-imħabba tremenda ta' Ġesu għalina. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.